Kważi 300 sena ta' teatru. Tistgħu timmaġinaw kemm ħaddiema ħadmuha matul is-snin? Ħaddiema li ġew, telqu u wħud li m'għadhomx magħna, però t-teatru għadu u jibqa' hawn. Bħalissa hawn ma' 30 ħaddiema full-time jaħdmu biex it-teatru jkun jista' jibqa' jopera. It-teatru jaqa' taħt il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, immexxi mill-Ministru José Herrera. Dan it-teatru għandu wkoll kumitat maniġerjali b'Dr. Michael Grech bħala chairman. F'dan it-teatru kulħadd huwa importanti, kemm dawk li jieħdu ħsieb is-sound, kemm dawk li jieħdu ħsieb id-dwal, dawk tal-booking office, kif ukoll dawk in-nies li jnatfu wara l-performances. Diffiċli biex inlaqakom ma' kulħadd, imma ħanorihomkom hekk. Il-kelma grazzi mhux biżżejjed, huma li jagħmlu dan it-teatru dak li hu. Ukoll it-teatru mingħajrkom jispiċċa. U allura grazzi lilkom għax għalkemm ma taħdmux hawn, għandkom parti importanti daqsi u daqsi l-ħaddiema kollha. Grazzi.